Kważi ġimgħa wara li faqqa wieħed mill-ar skandli li laqat il-korp tal-Pulizija, ħadd mill-Gvern għadu ma ġar responsabbiltà għal rekit organizzat li kien għaddej. Net News staqsa lill-Ministru Michael Falzon kif jaħsibha dwar il-pożizzjoni ta' Michael Farrugia, il-Ministru li kien responsabbli mill-korp meta kien għaddej dan kollu. Iżda Falzon der għal kollox skomdu jikkommenta fuq sieħbu. Staqsejnieh jekk jaħsibx li Farrugia messu ġar ir-responsabbiltà u riżenja. Imma Michael Falzon għalilna li dawn huma affarijiet li jiġru. Naħseb li mhux xieraq li wieħed l-għonet jien ma naqbilx ma dik l-idea. Naħseb li kapaċi jsimu l-Ministru konċernati li jagħmel il-punti tiegħu. Taħseb li m'għandux iġorġ l-ebda tip ta' responsabilità dawha wieħed mill-akbar skandli li qatt il-korp. Ismani, fl-opinjoni tiegħi dejjem dana ħajkollok affarijiet li jiġru, kellna skandli oħrajn, ġifieri kellna skandli oħrajn. Mhux qed niskuża xejn. Imma meta staqsejna lil Michael Falzon jekk kienx qed jiskuża lil kollega tiegħu fid-dawl ta' dan l-iskandlu u referina għal Michael Farrugia u qalilna sempliċiment li għandna nistaqsu lill-Ministru konċernat. Jiena mhux kwestjoni skuża, jiena naħseb li għandek ovvjament wieħed jara mal-Ministru konċernat. Grazzi. Ma tistax tgħidilna jekk taħsib li kellu ġor responsabilità. Xi ħaġa li Net News għamel ftit tal-jimilu. Kif kienu qed jiġru ħadd m'għanduna bihom daw ġifieri inti Ministru responsabbli tal-Pulizija, kif m'għandunajx? Naħseb illi jekk issaqsi li l-President li jiġi elett illum tal-Partit Nazzjonalista. Ministru, minix qed insaqsik fuq il-President, hu paċenza, ma di m'għandha xejn x'taqsam. Jien qed nistaqsik, inti kont il-Ministru responsabbli mill-Pulizija. Imma darb'oħra Michael Farrugia ma weġibx. Il-President lillum għażel. Ministru, hu paċenza. Minn barra stejjer ta' eluf ta' euro fi ħlasijiet minn taħt, issa nkixfu wkoll stejjer ta' teddid fuq uffiċjali oħra tal-Pulizija, relazzjonijiet intimi bejn Pulizija f'forma ta' tpattija, serq ta' fuel, xibka ta' ħbiberiji, ċitazzjonijiet maħfura b'mod abbużiv u ħafna aktar. Il-persuna li esponiet din il-korruzzjoni fil-korp tal-Pulizija stqarret li uffiċjali ġabru flus mingħand kumpaniji tal-kostruzzjoni u oħrajn ta' trasport biex jalqu għajnejhom għal ċitazzjonijiet u ksur ieħor tal-liġi. U minkejja li għaddiet ġimgħa, la Farrugia u lanqas ħadd ieħor mill-Gvern għadu ma refa fuq spaltu xi tip ta' responsabilità għall-iskandlu li kisser korp tal-Pulizija. B'ħafna uffiċjali onesti spiċċaw demoralizzati u qalbhom maqtuwa li l-korp jerġa' jitnaddafu b'xi mod jikseb lura il-fiduċja tal-poplu.